Appell għal ambjent iżjed b'saħħtu favur il-protezzjoni tal-ħajja. Il-President ta' Malta b'appell għal iżjed kuxjenza s-saħħet l-om u t-tarbija. Għad-9 sena nfila l-Moviment Malti dwar it-tarbija li se titwielet organizza mixja favur il-ħajja, mixja li saret dalgħodu kif se naraw fis-servizz li jmiss fil-Belt fejn il-Moviment iltaqa' mal-President ta' Malta Mary Louise Coleiro Preca fil-Palazz u wara wkoll ġiet iċċelebrata qudiesha fil-Konkatedral ta' San Ġwan. Fiorella Pace għandha dettalji fis-servizz li jmiss. Il-President Mary Louise Coleiro Preca appellata l-iżjed kuxjenza kemm fis-saħħa tal-om tat-tarbija li għadha se titwilet u wkoll għal iżjed ambjent favur il-protezzjoni tal-ħajja. Waqt li ltaqat mal-Moviment Malti dwar it-tarbija li se titwilet, il-President qalet li l-protezzjoni tat-trabi m'għandix tiġi biss mill-ġenituri imma mis-soċjetà kollha. Spjegat li hemm diversi modi ta' kif jista' jikber l-għarfien għall-ambjent adattat u li assigura li t-trabbi jitwildu b'saħħithom. L-ambjent ta' kimiċi pereżempju li jistgħu jintużaw fuq postijiet tax-xogħol, kimiċi li jistgħu jintużaw f'diversi sferi tal-ħajja tagħna. Hemm ukoll l-ixxu tal-istress li taffettwa u timpaktja u dana minn studji jirriżulta li jimpaktja wkoll il-mod mhux biss il-fiżiku tat-tarbija imma l-aktar il-well-being sħiħ mentali tat-tarbija. Meta għandek l-om li hija stressata, meta għandek familja li hija stressata minkejja t-tarbija da fil-ġuf qed tħoss ukoll dak l-ambjent. Il-President tkellmet dwar il-perikli li jista' jkun hemm mas-saħħa bil-kimiċi għall-ommijiet tqal u trabi għand il-parrukkiera. Hija appellat ukoll għal iżjed spazji miftuħa fejn il-familji jkunu jistgħu jirrilassaw. Il-koordinatur għal-Moviment dwar it-tarbija li se titwielet, Tony Mifsud, qal li din iċ-ċelebrazzjoni tal-ħajja ilha ssir 9 snin. Skop prinċipali tagħna huwa li nqajmu awareness dwar il-ħsara li tista' ssir lit-tarbija fil-ġuf. Meta l-omm u l-missier jieħdu l-alkohol, it-tabak u drogi. Wara bdejna wkoll estendejna biex nagħmlu sensibilizzaw ukoll anki l-istudien u l-managers u l-unions biex fuq il-postijiet ta' xogħol l-ommijiet u anke l-missirijiet ma jkunux esposti għal kimiċi u sostanzi tossiċi li jistgħu jagħmlu ħsara l-ewwel lilhom lill-ġenituri. Mbagħad jekk ikunu pregnant anke lit-tarbija fil-ġuf. Is-Sur Mifsud qal li l-Moviment huwa wkoll kontra l-abort.